Għanna bżonn illum qabel għada nibdew ninċentivaw b'serjetà qawwija lil professjonisti kif pajjiżna qed jgħix brain drain nuqqas kbir minħabba l-fatt li diversi minnhom qed jitilqu minn xogħolhom minħabba burnout mentali tagħhom. Sostni dan Amy Camilleri Zara nħadd filgħodu f'Bormla waqt attività tal-Partit Nazzjonalista kif spjegat li għandna neħdu ħsieb is-saħħa mentali illi nsaħħu l-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti Wawċi. Hemm bżonn inċentiv qawwi fil-professjonisti. Qed ikollna drain ta' professjonisti li minħabba burnout jew minħabba affarijiet oħra propju qegħdin jitilqu minn dawn is-setturi. Hemm bżonn ta' investiment bisħieħ f'dan is-settur. Fil-waqt li fuq tema oħra insistiet li fil-qasam tad-diżabilità l-Gvern qatt fadallu ħafna xjitgħallem fost oħrajn fuq l-aċċessibilità. Camilleri Zara saħqet li bosta jsofru impatt fuq is-saħħa mentali tagħhom kif isibu diversi ostakli kemm biex imorru jaħdmu kif ukoll biex jaċċessaw l-edukazzjoni tagħhom. Iżda sqarret illi meta wieħed jitkellem fuq aċċessibilità fiżika mhux biss fuq xogħol u skejjel, iżda anke biex jaċċessaw postijiet ta' divertiment u kultura. Persuni b'diżabilità jridu jaċċessaw postijiet ta' divertiment, postijiet fejn inti tagħmel parti mill-kultura Maltija, allura hemm bżonn ukoll naħseb barra l-infurzar imma li dan ukoll ikun fil-pjan ta' meta inti qed jinħoloq dawn il-postijiet biex verament nkunu soċjetà inklusiva. Fil-waqt li tkellem ukoll il-Kap Eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella l-istqarr li jekk il-Gvern ma jneħħix it-taxxa minn fuq l-għajnuna tal-kola verament ikun każ li qiegħed iwebbes rasu. Inna bħala UHM waslulu l-messaġġ tibqax tinjora issa ma nistgħux ngħidu l-UHM ma hemm il-Partit Nazzjonalista hemm il-unions kollha l-oħra hemm l-employers l-oħra kollha. Ġifieri naħseb li għada jekk ma jagħmilx verament ikun każ li qed iwebbes rasu u ma nistax nifhem għalfejn qed iwebbes rasu. Intant sostna li preżentament f'pajjiżna qed naraw tbatija kbira fis-soċjetà tagħna tbatija xpronata minn mudell ekonomiku imbuttat minn gvern laburista. Wasaħa illi l-kwalità tal-ħajja naqset drastikament, naqas l-ispazju fid-djar fejn noqogħdu u tlifna persuna mid-dar kif il-ġenituri kollha qed ikunu sforzati joħorġu jaħdmu. Bosta jisħu illi tlifna id-dritt ta' trobbija fatt li qed jaffettwa d-demografija għax ma ċanna ċans inrabbu. Finalment, huwa spjega li pajjiżna jeħtieġlu studju ċar u speċifiku studju illi juri kemm verament pajjiżna jiflaħ nies fih danu. Aħna rridu nifmu b'numri. Xi ħadd irid jiddeċiedi. Il-karozza ddeċidejna tesa' 5 persuni. Tal-linja niddeċiedu kemm tesa' persuni. Imma anke pajjiż irridu niddeċiedu kemm jiflaħ persuni. Ma nistgħux aħna nibqgħu fuq xulxin, imbagħad f'xi ħin xi ħadd iqum u jgħid imma x'għandna problema tal-overheating għalfejn id-dranaċċat jispiċċa fil-baħar. Id-dranaċċat jispiċċa fil-baħar għax ma pjanajniex. Ma kienx mibni dik is-sistema biex jiflaħ għal dik domanda kbira li hawn illum. Francesco Catania, Net News.